Il-ġuri fil-konfront ta' Austin Mallia daħal fl-aħħar fażi tiegħu hekk kif l-imħallef Consuelo Cherry Herrera għamlet l-indirizz tagħha lejn il-ġurati biex imbagħad bdew id-deliberazzjoni tagħhom. L-akkużat għandu 40 sena u huwa minn Santa Venera. Mallia jinsab mixli b'numru ta' reati relatati ma' droga, każ li hu marbut ma' investigazzjoni li tmur lura 8 snin u li skont il-prosekuzzjoni tirrigwarda operazzjoni organizzata ta' traffikar ta' kannabis lejn Malta. Madankollu waqt il-proċeduri quddiem il-ġuri waħda mill-akkużi dik marbuta mal-possess tal-kokaina ma baqgħetx titqies mill-ġurati wara li Mallia mettaħ tijal dan ir-reat separatament. Dan seħħ wara li ġiet magħżula l-ġurija. Konsegwenza ta' dan, il-ġurati mistennija jiddeċiedu biss fuq il-kumplament tal-akkużi. Xieda esperti quddiem il-qorti spjegaw li l-kannabis kienet teżen madwar 53 kilo u kellha livell ta' purità ta' madwar 11%. Il-prosekuzzjoni sostniet ukoll li l-kwantità ta' droga misjuba fil-possess ta' Mallia kienet ferm akbar minn dik li tista' titqies għall-użu personali. Intant bħalissa l-ġurija irtirat biex tikkonsidra l-provi u tiddeċiedi dwar il-ħtija jew l-innoċenza ta' Austin Mallia fuq l-akkużi li hemm qudiemha. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-avukati Godwin Cini, Kevin Valletta u Dani Cavella f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fil-waqt li Mallia qed jiġi rrappreżentat mill-Avukat Joe Giglio.